Teo, għadu kemm ġie ffirmat ftehim settorali għall-Korp tal-Pulizija li huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu u li sar biqbil bejn iż-żewġ unions tal-Pulizija. X'inhuma l-ewwel kummenti tiegħek għal dan il-ftehim? Iva, sodisfatti ħafna għal diversi raġunijiet. Għax minkejja li kien hawn min jaħseb illi għax m'għandniex id-dritt tal-azzjoni industrijali mhux kapaċi nġibu riżultati u rejna li kapaċi ninnegozjaw u kapaċi nikkonvinċu. Kenna argumenti tajbin mingħajr ma kellna għalfejn nieħdu ebda azzjoni industrijali. Naturalment fejn kien hemm bżonn nagħmlu l-kritika tagħna minnija. Għal daqstant ma nistgħux ma nkunux sodisfatti l-ixju tal-40 siegħa xogħol. L-40 siegħa xogħol ifisser illi waħedha dik illi ħajkollu persuna 312 siegħa xi qatta aktar ħin mal-familja. L-hourly rate ħadd issaħħaħ. Persuna jekk nieħdu kont istabbli fi skala full illum, l-hourly rate tiegħu hija 8 euro fis-siegħa. F'daqqa waħda mad-daqqa ta' din il-pinna se ssir 921. Jiġifieri apparti minn hekk l-iskala ser tipprogressa eventwalment. Jiġifieri kulħadd malli jilħaq il-livell li għandu jilħaq ħajavvanza waħda. Kont istabbli ħajjitla l-skala 11. Jiġifieri dan huwa progress kbir apparti l-allowances li ssaħħew ħafna, kien hemm allowances ssaħħew biktar minn 500%. Allowance ta' 300 euro f'daqqa waħda ħad tiġi 1600 euro. Imma l-iktar ħaġa importanti kienet li konna madwar id-dmejda flimkien mingħajr ma kellna l-fejn noħolqu ebda diskwit u għall-grazzja tal-Alla illum il-ġurnata wasalna dan il-ftehim.